دقيقة قبل على اليوم. Merħba, is-sifla xejja dan huwa shooter u man għandna lil Xandru Grek les biex jirrispondi l 10 domandi. Jisna nibda Xandru, tlana, go! Temmen illi f'dal aħħar 30 sena għamilt id-differenza fejn tidħol il-promozzjoni tal-atletika. Iva, jiena l-atleti u l-coaches kollha li hemm fl-atletika. Għandu l-pressure, eh? Inti kellek ir-rekord nazzjonali, mhux żbaljata, jetta 800 metru l-1500 metru għal 30 sena. u abżuk. Qabżuni Jared Mikallef li qabżni u prosit minnaw. L-importanti li nibqgħu nimprovjaw fl-atletika ġifieri. Għall-ħar simma U 30 sena. hemm Isaac li ħadli ir-rekord tal-juniors wara 32 sena, ġifieri prosit l Isaac ukoll. Ħadd sem ukoll fil-cross country inti. Kif ivarjaw il-kompetizzjoni? Differenti totalment, inti cross country jisek tlaqt ħadd ma jara kont terġa' tiġi lura. Pjuttost iktar relax, waqt li l-atletika jisek ġol arena, ko ħadd tiħares lejk jiġifieri hemm iktar Li wkoll tippreferi? l-atletika naħseb. Imma l-cross country ximda ittieħu pjaċir li mhux atletika ko ħadd jara. Meta ġej biex tieqaf, sadik kważi tistaqsi għal kull min jipprattika l-isport. Kienet trauma lik? Ħanejlek kull bidla hija trauma, ma fl-aħħar mill-aħħar ma kif tera ġixxi għat-trauma, imma li jisek ħatażel ħaj oħra, ħat imbidel. Mintix ħatkun dik id-definition li n-nis jatuk u li kont inti tagħtililek innifsek. Hija naqra traumati, imma l-età tasal għal kulħadd. Allura mbagħad it-tranzizzjoni għal coach enitek? Ennitni ħafna, ovvjament differenti totalment, imma eżak jekk tob xi ħaġa l-fatt li tagħti dik il-ftit esperjenza li tkun ħadd mill-ħajja tista' tgħaddiha xi ħadd ieħor hija xi ħaġa sabiħa wisq naħseb jien. Fl-2003 ħadd sem bħala coach fil-lob tal-pajjiżi żgħar. Iva. Ittik l-istess adrenalina l-biex tax-xogħol. Daqs imma differenti, meta tkun ħadd uħu semminti, ovvjament kollox huwa lejk innifsek, ġifieri għandek il-ħin, għandek il-pressure, għandek l-affarijiet il-ħolmet tirrepreżenta l-Malta. Meta tkun coach ikollok atleti differenti u jisek kull atleta jrid imur tajjeb, jiġifieri ma kull telliqa ħajkollok leġiti, mhux it-telliqa tiegħek biss imbagħad għaddiet okej mort tajjeb jew U kellek tajt il-livelli kollok l-istess livelli. L-istess u ma tispiċċa sakemm jispiċċa l-event waqt li meta tkun atleta sakemm tispiċċa telliqa tiegħek u daqs. U għed minn dawk il-coaches soqt dajjek. Le. Int studjajt biex il-ħadd coach mbagħad. Inbidlu ċertu affarijiet minn meta kont titrenja inti għallum. Inbidlu ħafna affarijiet, jiġifieri ovvjament anke qabel għat-tul kienu jasbet tiġi fit-tul biss illum il-ġurnata nafu li hemm bżonn ħafna speed endurance, anke strength, coordination, flexibility f'kollox, f'kull telieqa. Jiġifieri ħafna drabi telieqa tintrebaħ fl-aħħar lep, jiġifieri iva, inbidlu ħafna affarijiet, hemm ħafna teoriji ġodda u importanti li dejjem tibqa' għaddej u aġġornat eżatt. Illum fl-2025 biex tkun atleta u differenti u għaw affarijiet għad dispożizzjoni differenti biex l-atleta jkun atleta iktar komplut u iktar ħajja. Hemm ħafna iktar edukazzjoni, naħseb anke bħala clean nutrition ħafna ħjar, anke bħala żraben u training facilities, anke l-mentalità tan-nies li jmexxu n-nies tax-xogħol u hekk naħseb hemm mentalità aħjar kif ukoll inbidlet l-attitudni tal-atleti. Meta konna żgħar aħna konna naraw il-barranin għax da twil għax da hekk speċi ta' kważi naqtaw qalbna. Illum il-ġurnata l-atleti Maltin iżżar u qed nieħu pjaċir ngħidha li immorru għad-deb jgħidu jiena nixtieq nerbaħ m'għandhomx dik l-attitudni iktar hija xi ħaġa sabiħa ovvjament. Nibqgħu fuq l-istess ħaġa, l-attitudni u l-mentalità naħseb jiena kiet qajb miegħek 20 darba f'intervista kollu semmihom tinsisti fuqhom. Kif tgħaddihom lil ħadd ieħor? Importanti li jkollok l-empatija man-nies, jiġifieri kulħadd huwa differenti. Hemm min għandu bżonn naqra iktar disċiplina, naqra iktar kontroll biex għax ma jkollux direzzjoni u ma jkollux direzzjoni. Hemm min hu matur ħafna u kull m'għandu bżonn naqra puxxatura, jiġifieri naħseb li kull persuna huwa m'hemmx speċi ta' dittot tal-kulħadd bħal riċetta ta' xi ħaġa. Ġifieri jien ngħid jekk hemm ċerta nies jekk tkellimhom bil-kwiet u ta' maturità jifhmu u anzi jisiru l-ħajja li huma. Hemm ċerta nies li għandek bżonn jisek tgħidilhom isma' jekk ma tiġix dil-ġimgħa daqshekk jien hawn għax mhux kulħadd l-istess. Mela li taħt idejk malaj għaddew atleti bħal Dario Manġon u Mona Lisa Camilleri. Kif tħossok li hekk għaddew atleti tajbin daqshekk? Tuħu pjaċir bil-xismu ta' kull atleta, meta jmorru tajjeb bir-riżultati tajbin ta' kull atleta. Meta jkunu tiegħek stess ovvjament tuħu pjaċir għax inti tara dawn in-nies ibbaħtu jittrejnjaw minn kollox u ovvjament irnexxilhom. Tal-aħħar ħadd baħar għandek il-medaljaw. Mela, int barra int atleta int tippreżenti fuq it-television, ġiri kom mistidem law, radio minn kollox, kif il-lostrina tlaħħaq?
ħanajlek ma nlaħaqx kollox. Time management importanti li tkun taf il-ħin għal kollox, imma ikun hemm ċerta ġrandi fejn tittajt le għax ikun hemm burnout bħalma tinħoss bħalissa. Din għalik. Grazzi. Prosit Xandru, grazzi tal-li tibqa moħi. Thank you, grazzi ħafna. U jekk flok Xandru tixtuq l-xaħat iħor hawnhekk ibatunna hawnhekk. Grazzi ħafna Xandru u ibqa' sejrek. Grazzi, għamlu sport.